Taħseb li Norman Lowell huwa razzist? Eh, Lej, jina ma li huwa razzist. Huwa jisprimi opinjoni għax mill-riċerka, mill-istudju, mill konvinzjonijiet tijaw, huwa jemmen illi. Europe is for the Europeans, Europe is not for people who come from any of the regions eh, tal-Afrika. Issa, dikija l-opinjoni tijaw. U segregationis, aggregationis l-Afrika l-Afrikani, l-Europa l-Europej, ibu fjament di għafizjoni, fantazija, fairy tales, fi sens li jessa amalgamati ma' biex ta' għatma sa' sejtu ma' minn din l-utopja ta' fl-Europa, jow daw l li għamxijer barazzetz Ewropej kif ħanaslu għalija? Għax għaw nis minn daw il-pajizi li għandhom business għaw, għandhom komunitajiet għaw, għandhom familja għaw, biex ta' għajr il-violenza ma nax kif ħanaslu biex l-Europa tiġi purament bajda. Ġiri sfidajtu fuq daw l s daħsibijiet? Jena mux kwestjoni li sfidajtu jew ma sfidajtux. Jiena għetlu, dinija l-opinjoni tijak, l-importanti xini l-intenzjoni bħal meta per eżempju għal nħorġu għom 12 il-mil nautiku barra mil-kosta ta' pajizna u unifuxna għom per eżempju. Nisparaw fuq għom. Nifuxna għom, mej najduwek. Nifuxna għom ġiviri? nifuxna għom ġiviri? Le, ġiviri id-daħallom xie lanzetta biex id-kun tista teħles minnom. Il-punt. Terri għom. Terri għom. Il-punt huwa, illi dikienet, dikienet, U da mux razzist? L-opinjoni tijaw. l dinija l-opinjoni tijaw. Jena mannix. L-tli t b'nadmin. l en misċat f'dajsa u t-kundan normal għal-mewt essenzialment, taġda t-fahom 12 mil barra fil-Mediterran. U t-terriqom, diqat ma' kont smajda. Ija t-tajd l mutu. U taj li dak mux mibeda li. il għandu jieġi protet minn din l-invażjoni, x'se nagħmlu? Ħandaħlu l-Afrika kollha Malta. Żgur li hemm elf soluzzjoni oħra barra li toħroġ għal ma kienx soluzzjoni. Għax lebda politiku ma sa' Tu lura l-Libja għall-argument, jew toħodhom Ma' pajjiżhom. M'għandniex id-dik problema. U s-Serbi, ma nwet ma nsemmux is-Serbi invażati bis-Serbi f'dal-pajjiż. Ma nibqgħu fuq din is-soluzzjoni ta' tal speċi ta' kif qed ngħidlek jekk per eżempju għandna din il-problema. E najdu li l-ormen wasal l konklużjoni wa li għawis nis mill-Afrika. Sa għax jemmen li għanna nkunu zewċ razzet nejxu separati għax differenti, whatever bżgur li soluzzjoni aħjar mill-li taqbadom dajsa dajsa. Għana maħnix najdu li dak li dak li etnajti soluzzjoni, ma i kienet l-intenzjoni vera tiegħu jow li tjati messaċ isma. Jek mannix politiċi li kapaċi jissalva il u l-pajis, osserva. l ewwel snin ta' muskat fil-gvern, fil-2013, jina tajt għu Brussell kien johroċ mill-laqat li kien qed ikollu il kunsill tal-Ministri Brusel aħmar nar muskat, Muscat il għaliex u kien qiegħed jadvoka s-sistema tal-pushback. Nibatuhom lura ikunu ġejjin imorru lura. U għamilna numru ta' snin, ma resqux law dawn, numru ta' snin. Malli l-laxkaw fuq di problema rerġajna bdejna ħafna immigranti irregolari. Issa, nitħlu fit diskussjoni min qed iżommhom mill dannis nies. Jekk per eżempju ngħidu l-Jeswit Refugee Services, qed ngħidu kemm daw qed jirċivu flus mill United Nations Refugee Fund. Kemm qed jiġifu flus? A a ma nafux għax ma joħorġux fil-pubbliku id-dilu għodġu għafil. U inti għed dawn għed negozju mill-mizerja ta' Le, Dawn iġifiri għed jajdu, mux kwistjoni negozju, kwistjoni jisma jena il-prezenza ta' dawn il-personi fil-gżegjer tagħna. Ma qed najdu li biex tamel dak xol inti għed tirċivi grant, min istituzzjonijiet internazjonali, et tajdilna kem taqla kif inti ta qed iżom l-uffiċċju fitxutia... ma Imma l-problema tiegħek x'inhi li qed grant biex ikunu jistgħu jġesti daw nies jew <lipen> li minn fuq dik il-grant uh, il isiru isi, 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 dejja qed jarrek ix-xuruhom. la' qed l Il-problema hija il-Pajistana tagħna jista' jibqa' jiżdied għaraġ ġara. U għaraġ qed Dawni in-nies kollha jaħdmu fuq xol barra, qed tinti stess, qed jaqelgħu paga miżera. Il-flus qed itmur fl-aġenzija. Il-gvern qar u l-identity Malta ma nistgħu nagħmlu <coughs> xejn għal paga miżerabbli li daw qed ikollhom. Li huwa bullshit im immissa perze ħareċ dan il-kaz u mux jħetaw, -ja għaw ħafna. Ta' 45 persona għet f'appartament, fuq appartament, fuq mm xulxin, -hmm. jisajru fl-istess kamra tas sodda, mm -hmm. e propju jaharaw u xulxin, sens ta' privazija xej, şey, issa daħlet l-autorita' tal-pjanar għaxin ħareġ dan il każ u kema u pal dawn il-kazijiet għaddejjin. Għalfej għet jisiru, daw l-appartamenti kolla għabu bi għet lil l-Malta. Mux propju biex indahlu bħal sardin dawn il-nies fihom. Allora l-autoritajiet ma jitkelmuġ, l-autoritajiet ma jitkelmuġ, għax huma l-interess tagħhom u illi ixaħnu il but tagħhom permess ta' commissions u permess ta' tħul ta' flus anka jekk il-poplu qed iħossu inkonvenzjonat. U fuq ir-relazzjoni ta' l-ewwel man x'taħseb. partikolarment ġit fideja din il-frażi fej xi ħadd saqsieh inti Għallu, Naz nazis it was all at the, time, xaħġe, kif kienet il-frazi. Biex ta' ma' ma' xtaħseb fuq il-fat li jgħajt xaħġe, nazis it was right at the time. E, ja right time. Partikolarment meta e, -e ta' ma' noħġum f'nof sabahar u nerqom, ma' l-Europa għanda tkun talbu jgħad biss. E, E najdu li għandu jkollu dritt eh, li bjajt li jrit. Mux għetna punt legali miħak, għetna għamil għetna argumenta il-punt eh, kulturali u morali miħak. Inti xtaħseb dwar dan kollu? Le, jekk huwa dik l-opinjoni u jemmen fija dik l-opinjoni u fi programm riċenti li kellu miegħu reġgħat tenna di l-opinjoni, jiena ma nistax najdlu tajċ di l-opinjoni u laqqas jek jiena ma naqbilx miħu jowle. Ma taqbel miħu, dik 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 li għetin saqsik. Għax b'dewel biex mor l dejjem dajem għal-filosofija tijak ta' checks and balances. Le, jien mux neċessarjament naqbel miħu ma dak li għetjajt, imma min nissejjer mill-li għaj dak li għos li għandu għajt. Issa, il-situazzjoni illi inti minn. Għetasab li għajn korret, meta jgħidaw l-affarijiet. Illi inti minn tix tindirizza, bli madrit jiena da daqet indaħallu, infatti, emma artiklu fil-kodiċi kriminali, artiklu 82a, atta -hey li nħolo għatta posta mħabban għom l Dik l meta bdejna bl-introduzzjoni tal hate speech. Ma tista tajt xejn inti li bximot ġenera mi beda jow disgust kontra xi nazzjonalità jew xi poplu ieħor. It, it makes sense. Ma jekk dan ir-raġel d jiddeċiedi li jesprimi l-opinjoni tiegħu, U ċittadin heles pajizu, pajjiżu għandu jgħajt li jrid. Eħ, eh, u oh, oh, d-diki l-argument legali l-instaw nid-debattu niskrutinizzaw. Imma bħala ċittadin, s-sat n-sasi, bħala ċittadin xandar li għanda ċertu popolarità li meta t-tkellem n jizmawk u għandek opinjoni. E meta t-isma l-normi l li li nazizm was ok at the time. E inti t-sottoskrivi għal dik l idea għat le. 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 Absolutament. Assolutament. Ġili, ġili sfidajt u fuq daw l-idejat privatament. fis mux li tajlus ma tajdom ġaw l-affarij, ma minti għanna miġnun xin xnadżizim u zorrajt għedde tajm 6 miljon l-udi L-Holocaust, l-Auschwitz. Ija ma. Speċa ma tafxet najlek li eja najdu jistajet lil l-Madonna jrit. Ma mbat mux u kol l-responsabilta taħassi babħalek li fil-fora pubblika jisfidawx. Iva, Uwa u peres li jaqra ħafna jiproduċi l kodba ta' riċerka li għajd l isma. Jina nis-sustanzja dalle qed ngħid abbażi ta' dawn il-kodba. Ngħidlu inti għandek l-opinjoni jiena ressaqt il-punt. Undi qti għafim Eġri qed teżisti dinja fej fej Norman Lowell għandu raġun li nazizem was rajta xemxi kodba li jgħidwek? Le, jeżisti grupp ta' nies teżisti ideologija. Jeżistu kodba fej propju għajdu l-oppost. Fil-fat ċertu pajjiżi li jinti t-prova t-iċħad l olokaust u għapenali bi proċeduri kriminali. Anka jidana jista' jisir fil pajistana Ma dak mux il-punt. Il-punt huwa il li jeku irritjati dina l-opinjoni jina mandiġ dritt l-nwaqfu nista' nikontradih. Nista' najt li għu għafna